Il-kisbiet jistgħu jsiru biss għax qalbna tħabbat fil-post it-tajjeb, qalbna man-nies. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela beda d-diskors tiegħu fil-Parlament brabta mal-budget għas-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-viżjoni ta' dan il-Gvern hija l-viżjoni tal-poplu li n-nies approvaw b'tant saħħa fl-aħħar elezzjoni ġenerali permezz tal-manifest Malta flimkien, viżjoni li se titwettaq frott iċ-ċertezza u l-istabbiltà li qed joffri dan il-Gvern. Dan il-budget l-ewwel minn 5 se jkun qed jagħti spinta ġdida lil din il-ħidma biex l-għażla tas-26 ta' Marzu li għadda tkompli twassal għal ħajja aħjar għall poplu tagħna. Permezz ta' dan il-budget se nkomplu inwettqu dak illi wedna. Fuq kollox il-kisbiet jistgħu jsiru biss għaliex qalbna tħabbat fil-post it-tajjeb, qalbna man-nies Sur President. Kien propju hawnhekk li l-Prim Ministru sostna kif xhieda ta' dan huwa l-element qawwi ta' serħan il-moħħ li joffri l-Gvern grazzi għall-għajnuna quddiem l-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-enerġija. Huwa rrimarka kif illum il-familji Maltin huma l-uniċi fl-Ewropa li mhux qed iħallsu mqar ċentesmu aktar f'kontijiet tal-enerġija. Din hija d-differenza ewlenija bejn il-politika tal-awsterità li temnu intom fiha u l-politika tal-investiment li aħna nemmnu fiha. Fuq naħa, Gvern nazzjonalista li bi kriżi ekonomika ferm iċkien minn dik li għandna llum kien abba lil familji pejs ta' aktar minn 1,500 euro fis-sena fuq prezz tal-enerġija. Min naħa l-oħra, Gvern Laburista li qed jiffranka lil familji tagħna medja ta' 2,000 euro fis-sena. U dan qed nitkellmu fuq enerġija waħedha. Il-Prim Ministru għan fakkar kif l-sfidi li tħabbat wiċċa magħhom id-dinja minħabba l-gwerra fl-Ukrajna mhux l-ewwel burraxka li sab ma' wiċċu dan il-Gvern. Fil-fatt Dr. Abela fakkar fl-sfidi li laqtu lil pajjiżna kawża tal-pandemija u kif dawn sabu ma' wiċċu sa mill-ewwel jiem ta' tmexxija tiegħu. Madankollu dan qatt ma fixkel il-prinċipju tal-Gvern li jsostni lil niesu. Dr. Abela rrimarka kif eżempju ċar ta' dan kien itbassir li f'pajjiżna kienu se jintilfu mal-50,000 impjieg iżda mhux tal-li hekk tal-li żdiedu iktar minn 14,000 impjieg fi ftit aktar minn sentejn. Taf x'naf wasal Novembru u fawwarna pajjiż bix-xogħol u l-investiment u mela riċessjoni akuta. Ma ħallejt u ma se nħalli qatt in-negattiviżmu, it-tfixkil u l-qtieħ il-qalb jirbaħ avolja l-kurrenti sibnihom b'saħħithom sa mill-ewwel ġurnata. Aktar ma jkollna kurrenti kontra, aktar se naqtfu l-qudiem bis-saħħa. Il-Prim Ministru sostna li kruċjali għal dan jibqa' tkabbir ekonomiku u bekk li s-sena li ġejja il-Gvern beħsibu jinvesti aktar minn 920 miljun euro biex jinħoloq aktar ġid, 3 darbiet l-ammont ta' spiża kapitali li kien hemm fl-2012. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna kif dan kollu joffri ċertezza u l-istabbiltà u bekk jaċċerta futur sabiħ għal kulħadd. Malta li rrid mhijiex Malta tal-ejra, iżda Malta tal-aspirazzjoni. Għalhekk meta tlabkom tisilfuni il-fiduċja tagħkom għall-ewwel mandat tiegħi tajtkom kelma ta' futur sabiħ għal kulħadd. Dan il-baġit huwa biss pass ieħor. Malta flimkien hija Malta tal-istabbilità, Malta taċ-ċertezza, Malta li se tibqa' tinvesti fikom. Se nibqgħu noħolqu u nqasmu l-ġid, se nibqgħu mixjin fid-direzzjoni tajba għaliex bekk nassiguraw dak li tixtiequ intom il-futur sabiħ f'Għawdex u Malta tagħna.